اكثر مثل نهديا دليل كيفن دي ليوناردو ما تحمل بكفانا انجا كلمتو تامو هلا او معكم التلسبتاتوري دايم ديك الدهقه دايم الاستاس راح يكبر كم يكبر دايم الاستاس كومبلمنت ثانك يو كومبلمنت فيرا ما نقرقش اما تخصك الكبير تما ترايتيون كلا كيفن بعدك التفل اللي كان قبل يو اتني طيب انا قلت لك هالشيش بير ازامبيو l-immaturajt, immaturajt, għax għal-ħares li. Taddi minn affajt minn ħajja li jkollu. Li jkollu t-immatura. Imma, anyway, t-niħu pleċir n-immatura un-itallem, jina t-tibta b'nidem. N-hop nisma un-itallem. Bis però, għadni, per eżempju, n-hop nara l-kartus. Per eżempju. Eħe. Eħi, għadni, ġvira għadni ġofija, n-hop nitħaq ħafna. Imma s-sip il-ħin li tara l-kartus ta' mela mastja u nkella x'tinsertom, jew? Le, meta tkun din għadilettant ta' television li jena, il-television huwa l-ikbar ħabib tiegħi. Sewa d-dar jema jien hemm il-kumpanija kbira. Nkun naf meta huma l-programmi, nkun naf sa jkun hemm. Plus hekk illum bit-teknoloġija tal-lum. Xejk tista' tirrekordja. Għandek xi kartun favorit? Eħe. Għalix? Għax il-kartu minn favorit tijaj, u għet minn favorit għax għandi ħafna, u għal Lupin. Ok. Lupin. Għalix kontet narra, tjerġi għamlu s-serja fil-axija. Ejwa. Ejwa, t-narra ħarġa. Rajt. Jien niftakar, ma kienx favorit tijaj, kien favorit taħija, u hija għem 8 snin differenza, l-ura kien jtiqot jaraħ bil-fors, u insomma. L-ura xena, il-Kevin għattaraw kħalli s-sew kol fuq dram, sorelle, fuq TVM, rari narawk f-dram, f-teleserje, f-parti li hija ta' persuna mhux daqshekk antipat, kwa fejn taħseb li jtuk daw fil-verità, mhux għax fiċċa kien nafek, sew min jafek jaf minn tix persuna antipatku anzi. Kevin jaf jieħu pjaċir, fejn jkun diġi fl-allegrija, imma fil-drama su dejjem ituk parti ta' wieħed. Serju jew serju antipatku kattiv ħalaq tajda inti għalfejn taħseb. Ma nafx jew għaxx traqli wis probabbli ma għalija kien challenge kbir biex nibda nagħmlu jiena x'ina dejjem kont komedi. Imma mbagħad by time tallim tinbidel wiċċi. Speċjalment għajnejja għax jgħidu li inti għajnejk dejjem jitqu. Allura rrid kienet challenge għalija u in a way inħu pjaċir nagħmilha. Għax it's out of my comfort zone bħala aktar. Għax għalet biex indaħħaq mhux problema li nagħmilha everyday. Imma biex nkunu onest ukoll, nixtieqna minn komedi. Ejja, mela dok il-producers li qed jarawna Kevin Di Leonardo uffiċjalment qal li jixtieq issa jagħmel parti komika. All right, tuħ parti komika, please. Daqshekk serju kattiv. Apparti, apparti, li żgur dejjem insemmilek għandek ħafna delizzi. Ejwa. Bħal? Eżempju noħob insifer. Inħobb ngawdi l-ħajja noħroġ socializing ħafna. Nħobb nagħmilha ma' n-nies wisq. Jiena I'm a people person. Dejjem hekk tan-nies. Qed hekk forsi toħroġ għall-kunsill jew hekk jew. Le, le, mhux daqshekk sejra. Tan-nies, tagħmel id-dor tu dur. Tafat miegħek. Isma' u l-mutur ukoll ma sax ma nsemmiju lek. Mutur inħobbhom ħafna. Qed naraw ukoll xi nagħti. Imma meta nisimgħu wkoll dawk li ġara ma tibżax hekk naqra xorta. L-ewwel ħaġa. Sfortunatament kellna inċident ukoll insellu għal familjari kollha. Tispeċin ħafna l-Mark. Ħafna. Huwa l-familja tiegħu speċjalment. Isma' li dan jista' jkollok karozza dejjem ngħidha ma. Mhux hekk hu, imma. Imma mutur inti fil-verità. Mutur iktar skopert. Tittuqgħod moħħok għajn moħħok hemm ma xorta hemm riskju għax dan mhux billi tajt. Tifhem. Sfortunatament isiru daw l-accidents. Ekku. Inħobbu, inħobb insuq il-mutur. Imma ġieli kelli accidents ħfief jien tengod, ma kienux imma ġieli. Għax, kif qed ngħidu, mhux kif issuq inti biss. Imma tieħor, hemm it-triq. U l-elementi wkoll naħseb. L-elementi iwa, iwa ġieli taqbdek naqaxi ta' ħafifa. L-art. L-art tiġi tiżdoq sapun. Nejdu l-ħna press li kunem ma' diesel u petrol, you know. Għan semmilek ommu komissirek illi naf kemm ifissru għalik, xi tgħid li fuq? Jiena ommu missieri rabew nitajjeb ħafna fil-fehm għadija inħobbhom ħafna. Qegħdin erbaħwa u nivvera naqblu.
jiena hija Douglas, uħti Sharon, uħti Priscilla. U vera nirringrazzja ħanin Alla li naqblu. Emmu, mara. Kemm important il-familja hu? Ħafna. Qed narak qed timmozzjona ruħek. Għax kif jien kemm jitħa ħafna, imma jikbi malajr ukoll. Nimmozzjona ruħi ħafna jien. Anke television film, pereżempju film tal-bik ma narax. Disaster, imma li jibda niesel, qalbi żgħira. Jgħidu għandna żgħira. Kemm ħelu. Ma xi kultant iħass immaġa, però naħseb meta tmiss mal-familja su kulħadd vera anke. Aħna l-Maltin nħobbu għall-familja ħafna. Nista' ngħid illi li trobbija tajba. Għamlu mill-isħa taw u rabbewna tajjeb, mhux dik l-importanti u l-edukazzjoni jew. Xejn ta' barra minn hawn taġi fiskola ta' gvern konna. Mit l-importanti l-basics. Dawk huma l-basics. U il-rispett, parti l-imħabba il-rispett li jgħatu l-ġenituri, un bat uħra u koll, ma ninsewx. Nafri inti tamila, mux għetna jtalli u ħutek u koll, imma il-rispett li natu l-ura, xekultant jinn tiġini di, għameta nara ċertu ommijiet u missirijiet li għamlu tantallu li idom, illum jinsabu fid-djar, djar taħħom jew tal-anzjani u ma jmurru xerawom. Illi hija vera. Ħana jgħidlek, il-rispett, il-bniedem meta jkun ħajt qed ittieħulu, issa billi tmur wara. All right, tajjeb li tmur wara, ċimiterju, imma ħana jgħidlek rispett fil-ħajja qed ittieħ. U titta kull ħin u kull moment li għandek mal-familja. Kellu importanti, u għadha ma nafx fejn. Meta titilfu l-bniedem tkun taf xi tfisser, għax tajt tara kieku għamiltek, kieku għamiltek, kieku għamiltek. Mu jommok tiegħek bew sa maħdej missier kanu. Inti dak it-tip qed tagħti bew su hekk? Ħafna. Tajdi l nħobbok per eżempju. Anka meta fil-kartolini. Mhux li ngħidilha kuljum, però ngħidilha anke meta tibbilha kartolina xi naħobb nikteb hekk. Ngħidilha nħobbok ma. Anka fuq Facebook jekk ħana mer ritratt kemm taħuti u missieri. Ġieli anke ta' ħbib tiegħi close, u koll ngħidilhom li nħobbkom u nikteb dak il-paragraf sabiħ hekk nħobb nindu. Tara, l-lum skoprejna xi ħaġa oħra wkoll fuq hemm, mhux dak il-Kevin li taraw intom żgur, u mhux forsi dak ikun qed jirrexta. Inti wkoll mistir tżewġ tfal? Iva, għandi two boys. U nannu wkoll. Ejja, ta' tnejn. Ara fejn huma. Alla jbierek. Daka Kevin liħor, mux it-tifel liħor, xem tidruskom aħwe. Min jaf kem għalu ilkom kem il-darba. Ejja, zgur. It-tifla għada mitfa. Ivi jisema dik. Ġifiri nannu u kol. Nannu, nannu. Kif tħossok ta' nannu, kif? Orrejta. Nannu tal-laj. Unħu pjaċir, ejwa, ejwa. Anka kum bit-tifla, għax wahda edha l-Australia, għadna marajtix għanda għan. Għara xieħlew. U di ta' Malta edha għanda 5. U kieku taf, meta ta' jgħat li nannu, xie pjaċinniħu. U iktar meta jgħat li u di minnis, iktar nħu pjaċin. Ek, tħossa. Għax. Mela, da' l-alarm fissanna mistoqsija. Mela, le. Ekku għanna l-leman. Sinar tajjeb, l-lum għandi r-rokku fuqi. Għandi mistoqsija għal-Kevin. Semmejtu l-motori, jekk jiġu tfal jgħidu l-ek li ħajsu u l-motor l-lum jew għada, kif tuħada t-iddejja, kif ikun il-respons tijak? L-importanti jekk huma għandhom l-età tagħhom sewwa, imorru għand learner biex jitalmu sew, għax importanti ħafna. Jiena kont insuq, kont waqaft, għamil 10 years ma nsuqx, però mort għand learner u għena ħafna u għerġa ġibt il-konfidenza. L-importanti li taraf l-affarijiet kif suppost, anke kif tibrejkja, kif tuqgħod attent, importanti. Mhux ħanajt it-tfal tiegħek għax insuq. Marriġ nkun tost. Proset, naqbel mija. Għax mux billi għadu l dak it-tfal tijaj, le, inti, sorry, jek inti s-suq. It-tfal li għaraw s-ċertu posta, għalli għamba kemlu għuma. Jena ġili rikibtom għara ja kemilom li kibru sewa, u morru daw reħdu għos. Jessek jgħid li da, nishtiq nitalem il-motur, jgħu nishtiq nishtri, mur talmu. Jena xorta titti talmu, xellum il-testi tal-lum. Muxek. Umma ħafna ibsin u naqbel, eh? Proset. Naqbel. Mawx għalik, jek risposta fuqta.
Kellat m'iktar xin saqsik imma t-tiltaqa' ma ħdiet tkun hekk ma tara u mbagħad tiskanta. Il-kliem paċċi rasa jgħid. Ikollok tagħti parir lil dawk in-nies li qed jgħuna bħalissa li l-istess sara llum forsi rawk minn angolu differenti. Ma forsi għax għataw, tiskanta, jina ma mmaġinajċ, imma mill-attur il-taqa maħħom, jajdu li jħe, għataw nis li jahzbuni li jina mux għet nirreċta, li jina t-namil li jina minnijek, ċifiri, xtajdi l-om? Le, ħana jidil. L-om rawk, taf il-veta, għandak xafi jidil l-om xej, ma. Jina kolli ċajt, u għandi problema, tant nċajta, illi ma tanit kan bis-serjeta, ma jimlonix kull ħatib għali, aha, ija, imma, kull ħatib għabi dubju, pero, min jafni sew, jafni li jena mbagħad għandi il-parti normali tiegħi, il-parti serja. Ma jkolli nagħlaq għajdilhom ġifieri inti m'intix hekk. O jew m'inhiex hekk jiena kif il-normali. U tuħ ukoll kif għad diġà lok il-producer qed jarawna Kevin mhux għax fixxu parti komika jagħmilha tajjeb għax kemm il-darba wkoll rajni allura jixtieq jagħmel parti komika. Grazzi ħadd gosti rajtek. Grazzi inti. Nawguralek fil-ħajja personali f'dak kollu tixtieq qalbek u għandi wkoll xi rigala grazzi l Dylan's House of Kendin dak il-goodie bag. Tista' tiħi nepotija. Grazzi jew tieħdu int. Grazzi wkoll Golden Rose għandek ukoll prodotti, grazzi Ocean Beauty trattamenti, All Styles tal-ħwejjeġ, Beauty Experience BMB, u grazzi wkoll il-Romano Kassan għandek il-fjura u lil Tashmoon Caters ħankom magħkom dalwaqt tibqgħu magħna f'qawwe.